Fl-2006 kienu ppruvaw iqabdu id-dar tiegħi. Tajers ta' trakkijiet bi fliexken tal-petrol ġo fihom tpoġġew wara bib tal-ħġieġ għal ħafna ta' 3 ta' filgħodu. L-intenzjoni tagħhom kienet ċara li jqabdu r-residenza tagħna bina ġo fiha. Dan kien rakkont ta' Daphne Caruana Galizia li pparteċipat fi studju dwar il-pressjoni li qed jiffaċċjaw il-ġurnalisti bil-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta. L-intervista kienet saret lura fis-6 ta' Ottubru 2017. 10 tiem wara jinqatlet b'karozza bomba. Daphne Caruana Galizia kienet waħda minn 20 ġurnalista madwar l-Ewropa li ħadu sem f'dan l-istudju. Fl-introduzzjoni tagħha waqt webinar li saret lieta l-professur Marilyn Clark qalet li l-ġurnalisti jiffaċċjaw diversi teddid fiżiku, teddid minn kriminalità organizzata, gruppi politiċi tal-lemin estrem u attakki fiżiċi kontra ġurnalisti li kienu mpinġija bħala tradituri mill-gvern ta' pajjiż. F'pajjiżi oħra kien hemm intimidazzjoni mill-pulizija jew forzi tal-ordni oħrajn, kampanji ta' cyberbullying biex ġurnalisti jkunu skreditati u assassinju tal-karattru. Ir-riċerka wrid ukoll li ġurnalisti nisa isofru wkoll intimidazzjoni fuq bażi tal-ġeneru tagħhom. L-istudju sab ukoll forum oħra ta' intimidazzjoni fosthom bl-użu tal-mezzi legali u ġudizzjarji. Ewlenija fosthom it-tettida ta' kawża slap fejn ġurnalisti m'għandhomx il-mezzi biex jiddefendu lilhom infushom u jkollhom jieqfu milli jinvestigaw. F'ċertu pajjiżi l-gvernijiet jużaw l-iskuża tas-sigurtà nazzjonali biex irażnu il-ħidma ġurnalistika. Oħrajn jgħeddu billi jirtiraw il-liċenzja tax-xandir jew jirtiraw ir-reklamar. L-istudju wara li kien hemm każi fejn il-ġurnalisti kellhom iċedu għal pressjoni u joqogħdu lura milli jippubblikaw stejjer investigattivi, filwaqt li oħrajn sabu l-esperjenza ta' intimidazzjoni iktar saħħet id-determinazzjoni tagħhom biex ikomplu jinvestigaw.